Il-Labor kien kostrett isejjaħ laqa urġenti wara l-inkwiet li nqala fost ir-residenti ta' Marsa Xlokk. Dan ikkonfermah il-kandidat Silvio Xkembri f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laborista il-ħamis wara nofsinhar, fejn spjega li se jkunu qed jiltaqgħu mal-kunsilli lokali sabiex jaraw it-triq il quddiem dwar din il-kwistjoni tal-binja illi jridu jtellaw minflok ġnien. Din il-ġimgħa ħareġ biċ-ċar kif din il-kwistjoni irrabjat lir-residenti. Bil-Kunsill għandu permess sabiex jagħmel open space fuq art kbira iżda l-Labor iddeċida li jipproponi binja għall-Awtorità tar-Riżorsi Akwatiċi, xi ħaġa li urtat ferm il-Kunsill Laborista ta' Marsa Xlokk. Hemm fil-fatt skeda tal-laqgħa mal-Kunsill Lokali biex jikkjarifikaw ukoll il-punti ta' konverġenza u nkella ta' informazzjoni li hemm bżonn issir. Kieku ħajkolkom tmexxu imma s-center, għax huma jgħidu li fuq l-istess art li kienu MPA diġà hemm permess għal ġnien. Jiena mill-informazzjoni li għandi li dak li tiġi propost huwa in line ma' dawk li jixtiequ wkoll ir-residenti xlokkajri. U għalhekk m'għandi l-ebda dubju kif sar f'diversi istanzi oħra. Allura l-istqarrija għalfejn ħarġuha. Jekk ma' residenti xlokkajri. Għaliex sewwa jagħmlu il-Kunsill Lokali li meta jkollhom dubju jitkellmu. L-erba, il-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk ħareġ stqarrija fejn spjega illi l-Labor għażel li jagħmel numru ta' wedit mingħajr konsultazzjoni fejn f'waħda minn dawn il-wedit sa tittieħed art illi fuqha għandhom permess għal open space. Bekk Net News staqsal Silvio Xkembri jekk din is-sitwazzjoni kienx tkun evitata kieku saret konsultazzjoni xierqa biex Xkembri jaħrab totalment milli jwieġeb. Forsi għamiltu konsultazzjoni qabel, taħseb li kienet seta' tiġi evitata sitwazzjoni ta' Marsa Xlokk? Issa, skont Xkembri, jidher li tant eskalat is-sitwazzjoni bejn il-Labor u l-Kunsill Lokali li se ssir laqgħa urġenti fil-ġranet li ġejjin.